Wasalna fl-aħħar ta' din il-mixja tagħna wara Marija li ħarġet id-dur fost it-toroq tal-parroċċa tagħna, issa reġgħet waslitna lura fil-Knisja. Marija dak li għandha x'tagħtina li l-bina Ġesu dejjem tressaqna għandu bħalma għamlet lilna. Għalhekk bħalma tlabna warajha, tlabna talba tar-Rożarju, hekk tajjeb li nsalmula issa wkoll li waslet fuq it-sontier biex hekk il-festa tasal fil-qofol tagħha. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejnier, mbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġufiet Ġesu. Qadisa Marija u Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Hekk issa nistedinkom biex wara li jsir xi kantu tal, nibdew bil-mod lura fil-Knisja, bil-kant tal-Ave tal-Lurd, hekk mbagħad ikollna l-barka sakramentali fejn il-festa tasal fil-qofol tagħha. Nirċievu il-barka mingħand il-mulej.